Mitjum ilu bdejt ħidma biex nġib lura n-normalità b'riformi li jsaħħu s-saltna tad-dritt u l-Governanza t-tajba. Dan kien kliem il-Prim Ministru Robert Abela meta fil-ħarġa tal-Ħadd ta' Malta Independent tkellem dwar l-ewwel mitjum tiegħu fit-tmun tal-pajjiż. Ewlenin fost il-kisbiet f'dawn il-mitjum kienet il-ħatra storika tal-Prim Imħallef Mark Chetcuti bi qbil unanimu bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. B'din il-ħatra u bil-mod kif se jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija il-ġdid illi għalih ħarġet sejħa pubblika din il-ġimgħa, il-Gvern qed ikompli jirrispetta ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja. Dwar il-pandemija COVID-19 li ħasdet id-dinja kollha, il-Prim Ministru Abela qal li Malta kienet ippreparata għal din il-ġlieda kontra għadu inviżibbli. Dan grazzi għaż-żieda fl-investiment fis-settur tas-saħħa u l-ingaġġ ta' 50% aktar ta' infermiera. Hawnhekk fakkar kif il-Qorti Ewropea għad-Drittijiet Umani femet li l-Gvern ipprioritizza s-saħħa u s-sigurtà tal-poplu l-ewwel u qabel kollox. Dan brabta mad-deċiżjoni tal-Gvern li ma jitlux immigranti irregolari f'dan iż-żmien. Il-Prim Ministru kompla jispjega kif il-pandemija COVID-19 ġabet sfidi ekonomiċi kbar illi saħansitra rriżultaw fl-akbar żieda globali tal-qatt mill-kriżi ekonomika ta' tletinijiet. Fakkar fid-diversi għajnuniet li joffra l-Gvern lin negozji u l-ħaddiema u li f'pajjiżi oħra dan it-tip ta' sostenn wassal għal tnaqqis drastiku fir-rating ta' kreditu tal-pajjiż. Malta b'kuntrast rat il-Fond Monetarju Internazzjonali jiddikjara li mill-pajjiżi Ewropej kollha Malta se ssofri lanqas dannu ekonomiku. Dan għal il-Prim Ministru juri l-lubija tal-pajjiż illi kapaċi joħroġ rebbieħ minn kwalunkwe sitwazzjoni u hawnhekk fisser il-valur tal-ħaddiem barrani li għażel li jiġġieled din il-battalja hawn Malta. Hawnhekk irrikonoxxa l-ħidma tal-awtoritajiet tas-saħħa u l-ħaddiema kollha mill-kbir saż-żgħir li b'xi mod qed jaħdmu għal ġid tal-poplu f'dan iż-żmien bla preċedent, tant li ddeskrivihom bħala r-ruħ tal-ġens Malti. Il-Prim Ministru Abela temm jgħid li jinsab fiduċjuż li minn dan il-kapitlu se tinbena Malta aħjar u qed iħares biex ikompli jservi l-poplu Malti u għawċi b'tama u kuraġġ.